Każ ieħor xokkanti fil-ħabs ta' Kordin, priġunier ieħor li nstab mejjed, l-14 il-Mewta fil-ħabs f'dawn l-aħħar 3 snin. Bil-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Intern Beppe Fenekadami jgħid li dan kollu seta' ġie evitat kieku l-Ministru Byron Camilleri ma baqax jiddefendi sistema li fallit. Seta' tiġi evitata kieku il-Ministru Byron Camilleri ma kienx ostaġġ tad-direttur tal-ħabs illi minkejja kien jaf għax jiena m'għandix dubju li Byron Camilleri huwa persuna illi tifhem. Illi minkejja lura li kienet taf illi kellu sistema illi qiegħda tfalli, minkejja li jaf li għandu sistema fil-ħabs illi qiegħda toqtol lil dawk detenuti fil-ħabs, baqa' u jibqa' jiddefendih sa issa. Il-Partit Nazzjonalista bħal ħafna oħrajn qed jinsisti li Byron Camilleri għandu jġorr ir-responsabbiltà politika, speċjalment issa wara li ħarġet l-aħbar tal-aħħar vittma fil-ħabs tagħna, Arun Jose, Indjan ta' 32 sena li nstab mejjed fiċ-ċella tiegħu f'Diviżjoni 4. Jose li huwa miżżewweġ u għandu żewġ titfal kien ilu madwar xahar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Stqarrija maħruġa mill-istess faċilità qalet li dan jidher li kien każ ta' suwiċidju. L-Indjan instab mejjed għal ħabta ta' 6:30 tal-4 filgħodu u fiċ-ċella tiegħu instabet ukoll nota, għalkemm sissa ħadd ma jaf x'kien fiha miktub. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Nadin Lija. Intant wara li l-medja kważi kollha kienet irrapportat din l-aħħar traġedja wara l-bibien ta' Kordin, il-Gvern ħareġ stqarrija ta' ftit linji fejn qal id-direttur tal-ħabs Dalli kien issospenda lilu nnifsu. Konferma li l-Ministru Byron Camilleri u lanqas il-Prim Ministru nnifsu ma kienu kapaċi jieħdu huma l-azzjoni meħtieġa biex Dalli jitneħħa mit-tmexxija tal-ħabs wara xhur sħaħ jiddefenduh. Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Dalli u fit-tmexxija tal-ħabs. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista l-kandidata l-elezzjoni ġenerali Darrin Karabot fakkar fil-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista għal din il-faċilità, fosthom proposti li jindirizzaw l-fudlar u l-problema ta' droga. U insista wkoll fuq il-bżonn li l-ħabs ikun post ta' riabilitazzjoni. Il-problemi għal Karabot qegħdin hemm illum u jeħtieġ li jiġu indirizzati illum u mhux għada. Bħala Partit Nazzjonalista għandna l-kredibilità. Diġà urejna, diġà ressaqna l-proposti tagħna, issa hu l-mument li jittieħdu. Jekk mhux se jittieħdu il-miżuri li ressaqna aħna għalhekk ressaqnihom qabel, jekk mhux se jittieħdu llum il-Gvern, iva, bħala Partit Nazzjonalista lesti li meta l-poplu jafdana fil-Gvern inkunu is-soluzzjoni u kapaċi nkunu d-differenza. Kristina Majra, Net News.